inti ħxint jew temmen li inti ħoxna. Hemm differenza kbira bejnietom. Sabu li meta ħana ngħidu isma' jiena hekk, pereżempju jiena ħoxna, jew jiena żżiena, jew jiena ma nistax nasal, dik ħassir isa parti mill-identità tiegħek u iktar ma tirrepetiha, iktar isek ħatingrana ġo fik u iktar ħajkun hemm ċans li vera tibda taġixxi b'dak il-mod. Jiġifieri aħna li rridu nagħmlu rridu ngħidu isma' anke jekk fil-mera narani li jiena mbaċċa, mhux problema, anzi huwa tajb identifika l-problema, però jekk inti tajt jiena hekk u jiena ħanibqa' hekk speċjalment li jar minna, il-problema ħankomplu biss narquha. Inti ġismek ħajibda jaġixxi b'tali mod illi jibda jemmen u li jibda jimxi ma dak illi inti qiegħda tajt. Mela kien tajt jiena ħoxna, ħajaġixxi ta' waħda ħoxna. Mela pereżempju ħajibqa' jiekol bħal meta inti kont qed tiekol meta bdejt iħxin, eċetera, eċetera. Fil-verità x'irridu nagħmlu? Fil-verità rridu ngħidu isma' jiena ħxint. Però fl-istess ħin, issa li jiena ħnibda nagħmel xi ħaġa, din hija l-ewwel ġurnata tiegħi bħala persuna fit. Tgħid li kemm qed tesaġera, ma tafx kemm għandi kilos x'inneħħi biex tgħid li jiena fit. Imma hekk iridu nagħmlu, rridu ngħidu din hija l-ewwel ġurnata tiegħi bħala persuna fit. Għax meta ġismek tibda tgħidlu isma' jiena fit u jiena qed naħdem biex inkompli nsir iktar fit, ħajibqa' jagħtik l-idejat, ħajibqa' jagħtik id-direzzjonijiet biex iwa jekk il-bambin irid tkun anke fit fil-ġranet li ġejjin. Niltaqgħu.